Il-każ kontra Daniel Mukka akkużat bil-qtil ta' Chris Pandolfino u Iver Maciejowski ġewwa Taslima fl-2020 ġie pospost sakemm tiġi rregolata l-kwistjoni mal-avukati wara li l-akkużat ipprova jqabbad avukat ġdid mingħajr ma ħallas lil dak preċedenti. L-avukat Noel Bianco li rrappreżenta lil Mukka tul dawn l-aħħar sentejn qal lill-qorti li filwaqt li rid li l-każ ikompli xorta jistenna li jitħallas għas-servizzi tiegħu. L-uffiċjal tal-etika fih dan il-Kamra tal-Avukati, l-avukat Keith Borg ġie msejjaħ quddiem il-Maġistrat Nadil Lija meta l-każ kompla tlieta filgħodu. Borg spjega li kienet ir-responsabilità tal-avukat ġdid li aċċerta li l-ispejjeż li kellu l-akkużat mal-avukat preċedenti ġew imħallsa qabel ma ħall każ fidejh. Huwa qal li din tinsab fil-kodiċi tal-etika. Il-qorti ddeċidiet li minħabba li l-avukat ġdid Daniel Attard ma jistax jaqdi dmirijietu b'mod effettiv bħala avukat, din il-kwistjoni għandha tiġi diskussa mill-Kumitat tal-Avukati u Prokuraturi Legali għal deċiżjoni. Il-Maġistrat Lija osservat li din il-kwistjoni ilha pendenti għal aktar minn xahrejn. Fil-qorti ntqal li r-riżultat ta' teknikalitajiet brabta mad-diviża ta' Mukka jista' jkun li jilħaq jgħaddi l-perjodu sakemm jitpoġġa taħt kap ta' akkuża u allura jkun iżjed faċli biex l-akkużat jingħata l-libertà proviżorja. Ġewwa l-awla kien hemm preżenti wieħed mill-vittmi. Huwa ndirizza lill-Maġistrat u qalilha int se toqtol lill-ommi u lill-missieri jekk jinħeles. Il-Maġistrat Lija injorat ir-reazzjoni tar-raġel u ordnatlu joħroġ mill-awla filwaqt li saħqet mal-avukati dwar l-urġenza tas-sitwazzjoni.